U r-rebbieħ ta' mużika huwa Jamie Cardona. Ikkompeta l-ewwel darba, saħħar l-pubbliku, il-ferħ kien evidenti u l-voti tan-nies kaxkruħ sal-quċċata biex bekk rebaħ il-5 edizzjoni ta' Mużika. Sejna ngħidulek li l-palk jisloq, Jamie! Għandha ħafna ringrazzjamenti x'nagħmel, kikun nibda ma nispiċċax, is-sena kun aħna jgħaddis kelli ġiet verament mill-qalb u kif qed diġà naħseb u nemmen illi meta wieħed jirrelata mal-arti hija waħda mill-isbaħ affarijiet u naħseb il-lejla kien xempju ta' dan u nirringrazzja dak kollha li b'xi mod ieħor taw ma' din id-diska li xallija tfisser ħafna li kien l-ewwel attentat li nesprimi ruħi bil-mużika u n-nies laqgħu wkoll nirringrazzja dak kollha li l-awla ma mustennekx daqshekk tqila. Jamie Cardona rebaħ dan il-festival bil-kanzunetta Stajna konna aħna b'total ta' 143 punt u taqtija li baqgħet miftuħa sal-aħħar. Forsi da xej differenti l-kanzunetta Versi tisbaħ ħalli malli tisma' tkun aktar kontenta Biklim li ma smajt u b'titlu li ma rajt Stajna konna aħna. Jamie Cardona wassal prestazzjoni li bija derbi ċar li seraq il-qlub ta' ħafna tant li dan iż-żagħżugħ minn Birżabbuġa rebaħ il-voti tal-pubbliku. Il-kanzunetta rebbieħa għandha lirika ta' Jamie Cardona stess flimkien ma' Alejandro Spiteri Monsignor u Sean Farrugia b'mużika ta' Jamie Cardona, Alejandro Spiteri Monsignor u Sean Farrugia. Intant fit-tieni post klassifikat il-kanzunetta Tiegħek Jien interpretata minn Brooke b'lirika ta' Emil Kalleja Baylis u b'mużika ta' Cyprian Kassar u Brooke Borch. Ngħidlek biss bis-saħħa tiegħek jien intiet kien sbieħ il-ħolma lilek f'qalbi insomma tiegħek jien. Il-kanzunetta Perfett interpretata minn Pamela Bezzina b'lirika ta' Pamela Bezzina u mużika ta' Pamela Bezzina wkoll li klassifikat fit-tielet post. Tkun difetti tibqa' għalija perfett. Fl-istess serata Lisa Gauci bil-kanzunetta Aħjar b'lirika ta' Emil Kalleja Baylis u mużika ta' Philip Vella ħadet il-premju għall-aħjar interpretazzjoni fil-waqt li l-aħjar arranġament mużikali intrabaħ minn Ryan Polabela għall-istess kanzunetta interpretata minn Lisa Gauci.